Fl-aħħar xhur saru allegazzjonijiet ta' abbuż sesswali u abbuż fl-amministrazzjoni minn persuna b'kariga għolja fl-Emcast. Dan ħareġ fil-Gazzetta Times of Malta kif sorsi viċin il-Ministeru tal-Edukazzjoni ikkonfermaw li nħatar bord apposta x-xahar li għadda biex investiga dan allegat abbuż. Għal-bidu ma sarux rapporti dwar dan kif ingħad li persuni b'kariga għolja fl-amministrazzjoni tal-Emcast injoraw ir-rapporti ta' possibilment abbuż sesswali u abbuż fl-amministrazzjoni tal-kulleġġ. Wara dawn l-allegazzjonijiet, persuna ntalbet fuq ordni biex tieħu l-lif sakemm il-bord li nħatar jieħu deċiżjoni dwar jekk l-allegazzjonijiet humiex veritiera. B'dawn l-allegazzjonijiet ġie infurmat il-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn għadu mhux magħruf min kien involut f'dan il-każ jekk hu student jew membri fl-amministrazzjoni tal-kulleġġ. Meta mistoqsi mill-istess gazzetta dwar dan il-każ, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo ma weġibx għall-mistoqsijiet u qal biss li m'għandux iktar xi żid. F'Ġunju l-istess Ministeru kien qal biss li refera l-każ lill-Pulizija dwar dawn l-allegazzjonijiet ta' natura kriminali. L-investigazzjoni min-naħa tal-bord li nħatar mistennija titlesta sal-aħħar ta' Settembru li ġej.